Waqt workshop bħala parti mill-Konferenza Ġenerali tal-Partit Laburista fis-Siġġiewi tkellmu numru ta' persuni li ġejjin minn kull qasam tas-soċjetà li lkoll innutaw l-importanza tal-investiment fil-komunitajiet tagħna. Fost dawn kien hemm l-avukat u ekspettur Herma Mula li sostna kif il-preżenza tal-Pulizija saħqet is-sigurtà fil-komunità. Tant li llum il-Pulizija b'mod strutturat m'għandix entità li n-nies iridu jmorru għaliha huma imma qed toħroġ għan-niesi. Meta titkellem fuq komunità ma tistax ma titkellimx fuq sigurtà l-iktar ħaġa illi n-nies tmiss magħhom u tinkwithom, ovvjament. U f'dan l-aħħar snin rajna kambjament notevoli, speċjalment dawn l-aħħar ftit snin fejn kien hemm approċċ differenti. Isaac Koroma, student u DJ, semma li d-divertiment u l-attivitajiet fil-komunitajiet jiffurmaw parti integrali mill-kultura Maltija. Fil-lokalitajiet tagħna d-divertiment jekk tibda tara x'huma l-ikbar attivitajiet li jsiru, il-festivals minn il-miliet huma parti essenzjali minn dak li jagħmilna Malti mill-kultura tagħna huma affarijiet li jfittxu. Claudette Abela Baldacchino li taħdem fil-qasam soċjali u l-kunsilliera Stephanie Fenek enfasizzaw kif l-akbar bidliet jitwettqu meta ir-residenti fil-komunità jiġu mismuha u jkunu on board fit-teħid tad-deċiżjonijiet. Irridu nieħdu l-pajjiżna fil-livell li jmiss, mhux biss fuq livell ta' ambjent, mhux biss fuq livell ta' sigurtà, iżda wkoll fuq livell edukattiv. Aħna rridu dejjem inqisu speċjalment aħna li nkunu qegħdin fil-kunsilli lokali li l-komunità l-ħin kollu tinbidel hija magħmula min-nies u ovvjament hija xi ħaġa vibranti għaddejja l-ħin kollu. Importanti wkoll li bħala kunsilli aħna dejjem nisimgħu lin-nies. Dan il-workshop sar bħala parti mill-Konferenza Ġenerali tal-Partit Laburista bit-tema Insaħħu Malta tagħna. Bil-qofol jintlaħaq nhar il-Ħadd li ġej b'diskors tal-Prim Ministru u mexxej Laburista Roberta Bela f'dar il-Medterran għall-konferenzi fil-Belt Valletta.